Malta se tkun qed tinbidel fil-Libja għal ġbit tal-film Hounds of War li se jħallif fl-ekonomija Maltija aktar minn 6 miljun u nofs euro. Il-produzzjoni gawdiet ukoll minn cash rebates għal produzzjonijiet li nħadmu f'Malta. Fost l-atturi se jieħdu sehem jispika Frank Grillo, magħruf l-iktar għal parti ta' Brock Ramlow fil-film Captain America The Winter Soldier. Grillo stqarr li Malta hija destinazzjoni ideali għal ġbit tal-films bl-attur ta' 56 sena imwieled l-Amerika u wieġeb li pajjiżna għandu potenzjal kbir f'din l-industrija. I think everything that you have here is top notch. I mean, I think it's got like an old world feel to it, but it's also very cosmopolitan and very cool. And you know, there was never a time where I was running out of things to do. I was never bored. Il-postijiet magħżula għal ġbit ta' xeni varji f'din il-produzzjoni huma in-Naxxar, il-Belt, Whittle-Line, l-Imdina u l-Università ta' Malta. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li din il-produzzjoni se tkun qed tipprovdi wkoll xogħol lil madwar 169 ħaddiem li aktar minn nofshom huma Maltin. Qed naraw aktar crew lokali ikomplu jaħdmu fuq produzzjonijiet. Issa ir-rol tal-Commission, ix-xogħol tal-Commission huwa li nġibu aktar produzzjonijiet minn barra u naraw aktar produzzjonijiet lokali jirnexxu ġewwa pajjiżna. U fil-fatt komplejna nsaħħu l-inċentivi finanzjarji lejn produzzjonijiet li nħadmu f'pajjiżna biex bekk naraw aktar xogħol u pagi aħjar għan-nies tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li meta d-diretturi ta' dan il-kalibru jaslu lil Malta jkunu qed jagħtu ċertifikat ta' kwalità lill-industrija tal-films f'pajjiżna u li jservu mhux ftit biex Malta tibqa' rinomata bħala destinazzjoni ta' eċċellenza għal ġbit tal-films. Fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin ninsab impenjat li nkompli nsaħħaħ din l-industrija sabiex bekk naraw li Malta tkun verament gżira ta' opportunitajiet għal din l-industrija hekk vibranti u dinamika għal pajjiżna.